Ma taqta xejn il-kritika l-erda ta' numru ta' siġar u art verġni biex il-gvern jagħmel proġett ta' CenturyLink. 50 jiem il-grupp fuq Facebook 4 Hour Trees laħaq 8,000 membru huma diversi dawk li qed jikkommettu ruhom li nhar il-ħadd li ġej jattendu għal protesta li se ssir fl-inħawi affettwati. Iżda anke l-midja lokali qed tieħodha qatta bla ħabel kontra l-erda tal-ambjent fitra ppubblikata fuq The Times of Malta bit-titlu Grand Central Aberration. Michela Spiteri tinnota li pajjiżna qed jitlef siġar li ilhom parti mill-istorja u l-skyline ta' pajjiżna għal mijiet ta' snin. F'opinjoni fuq Malta Today, Josian Cassart indirizza lill-Ministru Ian Borg u tfakkar li ma tantx għandu biex jiftaħar bil-legat li qed iħalli warajh. F'karikatura fuq l-istess ġurnal, Ian Borg jitqabbel mal-eks Ministru Soċjalista Lori Sant. L-opinjonista Rejf il-Vassallo min-naħa tiegħu jiddikjara li l-erda tas-siġar biex jitwessaw it-toroq mhux biss huwa qatt ħażin, iżda qatt ta' ħażen. Il-ġurnal Times of Malta wkoll jinnota li r-rabja qed tikber minħabba dan il-proġett waqt li żewġ karikaturi wkoll jitkellmu dwar dan. Waħda minnhom turi li Ian Borg li bl-iskuża tal-iżvilupp jiftaħar li se jeqret is-siġar kollha f'pajjiżna waqt li l-Ministru tal-Ambjent Jose Herrera jifraħ għal din l-aħbar. Il-karikatura l-oħra turi figura li tirrappreżenta lill-Infrastructure Malta tanalizza l-erda tas-siġar. Iffaċċjat bil-kritika qawwija l-Gvern Laburista spiċċa jinqeda bl-istazzjon tiegħu biex joħroġ aktar minn storja kuljum jipprova jiġġustifika dan il-proġett. Dan apparti li permezz tal-aħbarijiet fuq One, il-Partit Laburista nfexx f'attakk wara l-ieħor u aħbar wara l-oħra biex jattakka lil kull min qajjem dubji. Fl-aħħar sigħat falla wkoll l-attentat ta' One News biex jattakkaw l-oppożizzjoni e kif il-midja Laburista rċivit ċanfira minn bosta persuni fuq il-midja soċjali li wissewhom sabiex din ma tiddawwarx f'ballun politiku.